Il-Kamra tan-Negozji żgħar u medji nediet ir-raba' edizzjoni tal-Malta Business Awards. Din is-serata se tkun qed tara l-loti ta' 20 unur lill-individwi u negozji nhar is-7 ta' Novembru li ġej. Fl-ewwel 3 snin dawn l-awards raw il fuq minn 1000 negozju jitfgħu in-nomini tagħhom biex il-koll għaddew minn proċess rigorus u trasparenti bilan li jservu ta' sostena l-oħrajn kif jispjega magħna il-President tal-Kamra tan-Negozji żgħar u medji Paula Bela. Hemm ħafna negozji anke ma jirbħux ma jkunu għaddew minn esperjenza li fl-adjudication li nkunu għamilnilhom u ma jkunu jistgħu anke ibidlu il-mudell tan-negozju li għandhom. L-awards se jkunu maqsuma fuq aspetti varji tan-negozju lokali minn inizjattivi intiżi għal negozji żgħar b'inqas minn 25 impjegat għal oħrajn għal negozji akbar fid-daqs. L-applikazzjonijiet diġà jinsabu miftuħa minn fuq is-sit tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji minn fejn min japplika jipprovdi ftit tarif dwar in-negozju tiegħu u l-inizjattivi li jkunu qegħdin jittieħdu fuq temi kurrenti bħal iżvilupp sostenibbli fost l-oħrajn. Bekk imbagħad jiskatta proċess li minbarra li jwassal sas-serata tas-7 ta' Novembru se jkun qed jgħin lin-negozji involuti ittejbu l-operat tagħhom. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri li kien preżenti għal din it-tnedija innota sens ta' enerġija bejn il-Gvern u l-privat. Ramet tara attività bħal di flimkien ma' Chamber of SMEs li anke l-premji li qed jingħataw jallinjaw ukoll mal-viżjoni 2050 fejn allura qed naraw li nippremjaw dawk in-negozji li qed jinvestu fl-innovazzjoni, fil-social well-being, fl-attività aktar ħadranija. Dawk allura tapprezza l-fatt li anke s-settur privat allura issa qed jallinja mal-viżjoni li għandu l-Gvern. L-applikazzjonijiet se jibqgħu miftuħa sal-14 ta' Lulju li ġej.